Għal-ħabta tal-10:15 filgħodu, is-Segretarju tal-Istat Amerikan Hillary Clinton ġiet milquha mill-Prim Ministru Lawrence Gonzi quddiem il-Berġa ta' Kastilja. Minn hemmhekk daħlu għal laqgħa privata bejnha u bejn il-Prim Ministru. Waqt konferenza konġunta tal-Ahbarijiet li matula l-ġurnalisti ma tħallewx jagħmlu id-domandi tagħhom, Clinton u Gonzi taw dettalji dwar dak li kienu ddiskutew. Clinton irringrazzjat lill-Gvern u lill-Poplu Malti għar-rwol tiegħu fl-evakwazzjoni ta' ċittadini Amerikani mill-Libja. Hija wriet it-tama tagħha li kif għamlet fil-passat Malta tibqa' tilgħab rwol kruċjali fil-kwistjoni tal-Libja. While Malta may be a small nation in size, its contributions to regional peace and security are significant. Habbret li l-President Amerikan Barack Obama nnomina lil Gina Abercrombie-Winstanley għal-kariga ta' Ambaxxatur Amerikan għal Malta. I also want to recognize Malta's efforts to stop the flow of human trafficking across the Mediterranean and to assist political refugees from conflicts in sub-Saharan Africa as well. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Lawrence Gonzi tkellem dwar ir-relazzjonijiet b'saħħithom bejn iż-żewġ pajjiżi filwaqt li wieħed li Malta ser tkompli toffri l-appoġġ tagħha lill-Gvern interim tal-Libja. Fit-tmiem il-konferenza, Hillary Clinton żaret il-Barakka ta' fuq. Aktar tard wara nofsinhar ħallit pajjiżna għal-Libja. Fost il-pajjiżi li mistennija żżur hemm l-Afganistan, il-Pakistan u Oman.